Min żewġ tikmamar fir-Raba l-Palazz b'valur ta' 5 miljun euro. Dan huwa l-iskandlu marbut ma' waħda mis-7 proprjetajiet ta' Beppe Fenekadami. B'daqqa ta' pinna, f'żewġ okkażjonijiet, il-gvern ta' Lorenz Gonzi għamel il-palazz ta' Beppe Fenekadami fil-Gargur jiġi jiswa 5 miljun euro minflok eluf ta' euro. Dan f'temp ta' ftit snin. Deċiżjonijiet li kienu skandalużi huma ta' favoritizmu ċar fil-konfront ta' Beppe Fenekadami. F'każ minnhom l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi intervjena personalment u għamel eċċezzjoni għalih. Ritratti li għandu fideh One News juru li bejn l-1988 malli tela Gvern Nazzjonalista u l-bidu ta' snin design kienet bdiet tinbena id-dar ta' Fenekadami. Dan minflok żewġ tikmamar li kien hemm. Iżda tarif uffiċjali juri li l-ewwel permess fuq il-post kien fl-1994. Il-permess kien biex jibni mill-ġdid iż-żewġ tikmamar rurali. Dan fuq art barra żona tal-iżvilupp, ODZ. 4 snin wara talab biex jestendi u jibni pool. F'kull wieħed minn dawn il-permessi dejjem indika li ma kienx hemm permessi qabel l-1994, anke jekk id-dar kien diġà bniha. Il-permess għall-pool ħadu fl-1999 wara li reġa' tela Gvern Nazzjonalista, anke jekk il-pool ukoll kien bniha qabel. Mhux biss bena pool ikbar minn dak li għandu permess għalih, iżda bena pool deck ta' 700 metru kwadru, 3 kwarti ta' tomna. Dan meta skont il-policy tal-ODZ din ma tistax tkun ikbar minn 100 metru kwadru. Mbagħad kien fl-2006 li ttieħdet l-ewwel minn żewġ deċiżjonijiet kruċjali sabiex il-proprjetà ta' Beppe Fenekadami splodiet fil-valur. Minkejja dawn l-illegalitajiet fil-palazz ta' Beppe Fenekadami, il-gvern ta' Lorenz Gonzi bl-involviment dirett tal-Ministru George Policino daħlu f'żona ta' żvilupp. Meta art ODZ issir waħda ta' żvilupp, il-valur jisplodi. Però jidher li dan ma kienx biżżejjed għal Beppe Fenekadami. Kien imiss deċiżjoni oħra skandaluża li biha il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista mar tajjeb ferm biex minn hekk il-proprjetà komplet tikber għad-daqs li qegħdin taraw warajja. Fl-2007 il-MEP applikati stess biex il-palazz ta' Beppe Fenekadami jirdoppja fil-kobor tiegħu, dan bżieda ta' 3 sulari u semi-basement. Applikat ukoll fuq xi proprjetajiet oħra. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fitra datata 8 ta' Ottubru 2008 ċaħat it-talbit tal-MEPA għax qal li dawn imorru kontra d-deċiżjoni tal-Gvern. Però mhux hekk għamel għal Beppe Fenekadami. It-talba fuq il-palazz tiegħu kienet l-uniku waħda aċċettata. Fit-13 ta' Ottubru 2008 Lorenz Gonzi kiteb uffiċjalment biex jikkonferma din id-deċiżjoni. Tant kien ċert li din l-approvazzjoni se tasal li 8 xhur qabel Beppe Fenekadami kien diġà applika biex jagħmel ix-xogħol. Imbagħad ġumatejn wara l-ittra ta' Gonzi il-MEPA tat il-permess aħħari. Biex bekk illum Beppe Fenekadami għandu proprjetà li skont aġenti tal-proprjetà tiswa 5 miljun euro. Dan huwa biss il-bidu tal-iskandlu tal-palazz ta' Beppe.